Brillanti Musicals kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Nhar is-Sibt 20 ta' Jannar misli jitħallsu l-pensjonanti bil-pensjoni tal-invalidità u dawk fuq il-pensjoni minima nazzjonali, dan bħala parti mit-twettiq ta' aktar miżuri soċjali li ħabbar Gvern Laburista fil-budget għall-2024. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet l-4 nofsinhar indirizzata mill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Fil-fatt il-Ministru Falzon spjega kif dan se jsir fi sfond ta' aktar ħlasijiet li saru qabel lill-aktar pensjonanti skont il-miżuri mtejbin li ħabbar Gvern Laburista fl-aħħar qari tal-budget. Is-Sibt li ġej jekk Alla jrid jidħlu ħlas ta' żewġ kategoriji ta' pensjonanti oħra diġà għamilna ħlasijiet lill pensjonanti u dawn ukoll ħajkunu bil-rata miżjuda qed nitkellmu li ħajtħlu ħlasijiet allura ta' dawk il-persuni li għandhom pensjoni tal-invalidità u dawk il-persuni li qegħdin fuq il-pensjoni minima nazzjonali. Aktar kmieni dan ix-xahar 63,500 anzjan u anzjana bil-pensjoni tal-irtirar irċivew iż-żieda dovuta lilhom fil-pensjoni, dan fil-waqt li ma' 18,000 pensjonant li huma romol ukoll ħadu ż-żieda tagħhom biex bekk bil-ħlasijiet tas-Sibt li ġej mal-31,000 pensjonant ieħor ukoll ikunu rċevew il-pagamenti tagħhom bl-aħħar żidiet imħabbrin fil-budget tal-2024. Sa dan it-tant il-Ministru Falzon fl-istess konferenza tal-aħbarijiet ħabbar li beda x-xogħol biex isiru l-aġġustamenti gradwali li jagħmlu tajjeb għad-diskriminazzjoni li ħoloq Gvern Nazzjonalista bejn il-pensjonanti li twildu qabel 1962 u dawk li twildu wara u li kienu qed jirċievu il-pensjoni massima. Fil-fattu spjega li qed jiġi evalwat il-massimu li jirċievu l-pensjonanti li twildu qabel 1962 bissa l-ewwel nofs ta' din is-sena dan l-aġġustament jibda jitħallas b'mod gradwali. Bdejna naħdmu naraw il-pensjonanti li qegħdin fuq dak li huwa l-massimu ta' qabel in-1962 biex nibdew nagħmlu aġġustamenti gradwali sakemm inġibu l-massimu tal-pensjonijiet kollha għal kulħadd l-istess. Ix-xogħol miexi u nantiċipaw li Alla jrid sa l-ewwel nofs ta' din is-sena nibdew nħallsu dawn l-aġġustament. Il-Ministru Michael Falzon aċċenna wkoll għall-miżura tal-in-work benefit, sostna li dan il-benefiċċju li jitħallas bi 3 xhur blura se jkun qed jitħallas fl-ewwel ġimgħa ta' April li ġej, dan ukoll se jsir skont iż-żidiet imħabbrin fil-budget 2024. Dan il-benefiċċju fil-fatt issaħħaħ b'żieda ta' €50 għal kull wilt li għandu taħt 23 sena u li bekk se jkun qed jolqot madwar 23,000 familja li flimkien għandhom 34,500 tifel u tifla. Dan anke kif in-numru ta' familji li gawdew minn din il-benefiċċju triplaw mis-sena l-oħra l-hawn wara li daħlet fis-seħħ is-sistema awtomizzata li tidentifika l-benefiċjarji mingħajr il-ħtieġa li wieħed japplika.